Fl-aħħar sigħat kompli tintensifika l-ħidma tal-pulizija sabiex jinstab it-tielet persuna li allegatament huwa l-kompliċi fil-qtil ta' Chris Pandolfino u Ivor Maċċowski f'Taslima. Raġel li bħal Daniel Muka u Viktor Dragomanski inqabad sew mill-kamras ta' CCTV u ma jaħarbu minn triq loker f'dak il-lejl traġiku. Sorsi qrib l-investigaturi qalulna li l-pulizija huma konvinti li se jsibu lit-tielet wieħed, apparti l-immaġini meħuda mis-CCTV, kruċjali wkoll kienu l-statements mogħtija fid-depo minn Dragomanski u Muka bil-barranin issa spiċċaw waħlu f'xulxin għal dak li seħħ. Apparti tliet aggressuri l-pulizija għadha qed issostni t-teżi li kien hemm ukoll ir-raba' kompliċi illi saq l-SUV fid-direzzjoni lejn Gwardamanġa. Dan għandu jiġi stabbilit b'mod definittiv mit-testijiet fuq il-marki ta' swaba li nstabu fl-istess vettura. Jekk l-investigaturi jistabbilixxu wkoll li dan il-qtil kien riżultat ta' attentat ta' hold-up, dan ikun l-ewwel każ ta' xorta tiegħu wara diversi snin. Il-pulizija min-naħa tagħhom għadhom qed jistabbilixxu x'seta' ittieħed eżatt mill-aggressuri u jekk hux veru li l-irġiel ħarbu b'xi deheb. Li hu żguru li jekk dan kien hold-up kollox mar ħażin għall-qattiela. Telqu mill-post bi kważi xejn f'idejhom, b'wiċċhom jidher inqabdu mill-kamras ta' sigurtà ħallew warahom żewġ vittmi, taw diversi indizzi lill-pulizija u ħafna traċċi ta' DNA. L-aħħar każ ta' hold-up illi ħalla vittma kien dak li seħħ fuq il-BOV ta' ħall-Qormi fl-2001 fejn kien inqatel il-kuntistabli Roger De Battista.